Nixtieq li l-attività li ilni naħdem fuqha issir realtà. Dan kien il-messaġġ tal-organizzatur Paul Ketkuti għall-attività kulturali li se ssir fi triq Sant'Anton f'Għattard fit-13 ta' Mejju li ġej. L-ewwel edizzjoni ta' If You Read bil-Wart Imfewwaħ se tara aktar minn 100 artist jinaqdu flimkien u jesebixxu x-xogħlijiet tagħhom f'post wieħed. L-organizzatur spjega li ilu jaħdem għal din l-attività minn Novembru li għadda u ħabbar li din l-esibizzjoni se tkun qed tidħol fir-rekords Maltin. Jiena minn Ħattard u xtaqt nagħmel din l-attività b'sens naqra kulturali, però iżjed milli kulturali, apparti li hemm ħafna affarijiet konnessi magħha, hemm l-arti ħajkonna fuq 80 artist, ħafna minnhom ħajkunu qed ipenġu u għandna kważi 40 li huma crafts. Però l-idea ilha tberri naqra ġo moħħi u nisperaw il-bombin irid fil-jiem li ġejjin ovvjament inkunu nistgħu nagħmlu r-realtà li xtaqt nagħmel jiena. Waqt l-avveniment se jkun hemm bankarelli tal-ikel u palk b'mużika u kant live. Minħabba li dakinhar se ssir il-finali tal-Eurovision Song Contest se jintramaw ukoll screens biex wieħed ma jitlef xejn. Ħajkonna mużika li tibda mill-4:30 tibqa' sejra sal-9:30. Ir-raġuni ovvjament nista' ngħidha din li ovvjament hemm il-Eurovision. Allura fid-9:30 ħajkonna bniedem jista' jsegwu wkoll minn hemmhekk. U għandna anke erja tfal. Is-Sindku ta' Ħattard Stefan Kordina ħeġġeġ lill-poplu biex jattendi. Nħeġġeġ il-poplu ġenerali biex jattendi għal din il-laqgħa ħajkunu ħafna artisti u ħafna affarijiet li jistgħu jieħdu gost bihom u speċjalment lin-nies ta' Ħattard jikkonkorru f'din l-attività tant sabiħa. Id-dħul għal din l-attività huwa b'xejn.